14 ta' Settembru, l-eżaltazzjoni tas-salib imqaddes. Wara li l-ġisem imqaddes ta' Ġesu tniżżel minn fuq is-salib u tpoġġa fil-qabar, neħħew is-salib minn postu, tefgħuh ġo ħofra u radmuh. Xi 300 sena wara, għal-ħabta tas-sena 327, fi żmien Kostantinu, meta fuq il-Knisja reġgħet tfeġġet il-paċi, San Makarju Isqof ta' Ġerusalemm, imħeġġeġ u mejjun minn Santa Elena waqt li kienet f'pellegrinaġġ fl-Artijiet Imqazza, ta' ordni ħalli jinstabu l-imkejjen sagri. Hekk fost affarijiet oħra instabu il-qabar ta' Kristu, il-Kalvarju u s-salib imqaddes. Kostantinu bena knisja fuq il-post fejn instab is-salib li l-konsagrazzjoni tagħha saret fl-14 ta' Settembru tas-sena 335. Fis-sena 614, ir-re Kosroe II tal-Persjani kien għamel ħerba minn Ġerusalemm u mill-Artijiet Imqazza u ġarraf jew ħaraq bosta knejjes u istituti reliġjużi nsara. Fuq kollox kien kaxkar miegħu biċċa kbira mis-salib li kienet miżmuma ġo relikwarju bil-ġawar. L-Imperatur Erakliju ta' Kostantinopli, wara li ma rnexxilux jasal fi ftehim mal-Persjani, mexxa l-armati tiegħu kontrihom. Fis-sena 627 Kosroe II ħarab u ġie maqtul minn ibnu Siroe. Erakliju wasal fi ftehim ma' Siroe u fost affarijiet oħra ħa ir-relikwa tas-salib f'Kostantinopli fejn kellu laqgħa trionfali. Fis-sena 629 Erakliju ħa is-salib lura Ġerusalemm. Meta wasal fit-triq li kienet tagħti għall-Kalvarju, neħħa l-bies ta' imperatur minn fuqu, libes il-bies ordinarju u ħafi, wassal ir-relikwa tas-salib u ta' lil Zakkarija, patriarka ta' Ġerusalemm. Dini il-ġrajja li l-Knisja qed tfakkarna fiha llum. Is-salib għandu żewġ uċuħ. Min-naħa waħda hemm il-krudeltà tagħna il-bnedmin li wasalna biex noqtlu lill-Alla magħmul bniedem. Imma l-wiċċ ieħor li rridu niftakru l-aktar huwa proprju l-imħabba għalina il-koll li ħarġet mis-salib tal-Mulej Ġesu. Kien hemm 3 affarijiet li Alla l-imbierek ma ħalaqx imma ġibnihom aħna. Dawn huma id-tbatija, id-dnub u l-mewt. Sidna Ġesu Kristu għadda minn dawn kollha biex meta ngħaddu minnhom ma nkunux waħedna. Nibdew billi nitkellmu dwar id-tbatija. Ġesu għadda mid-tbatija u kienet diffiċli għax li l-Missier qallu għaliex tlaqtni bħalma jiġri lilna. Imma l-aħħar kelma kienet fidejk innerħi ruħi. In-nisrani avolja jbati, id-tbatija m'għandux jixtieqha imma jgħixha ma' Kristu u jkollu il-faraġġ f'qalbu. Nitkellmu dwar id-dnub. Fuq is-salib ra lil dawk li kienu qed isalbuh u mhux hu ħafrilhom għax huwa l-Missier li jaħfer, imma ipprova jiskużhom u dar għalihom quddiem Alla l-Missier. Jekk Alla l-Missier ħafer dan id-dnub il-kbir tagħna li qtilna lill-ibnu, se jaħfer id-dnubiet kollha tagħna għax ma nistgħux nagħmlu dnub akbar minn hekk. Kemm iweġġa l-Mulej meta kultant wara l-qran nibqgħu ngħidu min jaf ħafirlix, min jaf ħafirlekx. Ma tafux kif jaħfer u kif ħafer Ġesu? Insewhom id-dnubiet tal-imoddi la darba rrejtuhom, għajdulu grazzi Mulej tal-li ħfirtli l-iżbalji u d-dnubiet li għamilt. U issa nitkellmu dwar il-mewt. X'għamel Ġesu?
għadda mill-mewt biex ħadd minna ma jgħaddi waħdu fil-mewt imma jgħaddi ma' Kristu, għax fi Kristu mhux biss mewt hemm, imma hemm ukoll għawmien. Kemmu sabiħ li aħna mhux naħsbu biss fuq il-mewt, dik bil-fors għax hija xi ħaġa umana. Naħsbu li Ġesu iwassalna biex naraw il-wiċċ tal-Missier. Taħsbux biss fil-mewt meta se tasal, imma kull nisrani ngħidulu kemm nixtieq li narak wiċċ imwiċċ. Il-mewt mhijiex it-tmiem. Il-mewt hija wkoll il-bidu ta' ħajja oħra. F'din il-festa solenni tal-eżaltazzjoni tas-salib, illum nirringrazzjaw lil Mulej għall-fidwa li ġabilna u għall-prezzoli li ħallas biex jurina kemm iħobbna. Il-Papa Franġisku bħallum kien qal din l-espressjoni sabiħa. Is-salib huwa għajta ta' mħabba. Is-salib ta' Ġesu huwa kollu mħabba. Xtaqt taqsam magħkom ukoll silta mill-omilija tal-Arċisqof Xikluna tas-sena 2017 f'din l-okkażjoni għaliex laqtitni r-rakkont tiegħu dwar esperjenza li kellu ġewwa sptar f'Londra. Dan ir-rakkont jagħti ħafna sens lis-sinifikat tas-salib. Qal hekk: L-aħwa, għadni ġej minn Londra fejn kelli l-opportunità inżur lil ħutna Maltin u Għawċin li jitilgħu hemmhekk għal kura speċjalizzata. U kelli l-privileġġ noqgħod ħdejn is-sodda tat-trabi tat-twelid, ta' żagħżugħ, ta' tfal u ta' adulti. Il-mart ma jħares lejn wiċċ ħadd kif tafu, u inti tara is-salib ħaj u konkret. Pazjent kien għadu żagħżugħ għalli xi ħaġa li ma ninsija qatt, għalli Fade, jiena kont imbiħ is-saħħa u missitni din ix-xorti mhix sabiħa. Imma meta nara tbatija fit-tfal taf x'ngħidu lil Ġesu. Noħodha jien it-tbatija tagħhom, basta ma jbatux huma. U jiena f'qalbi qed hawnhekk qiegħed fil-preżenza ta' xi ħadd li fehem il-misteru tas-salib tal-Mulej. Dan ma għamilx ħafna korsijiet tat-teoloġija imma hu b'imħabba kbira u fil-verità lest li jitabba bil-mart ta' ħaddieħor biex ma jarax lil ħaddieħor ibati. U aħna hekk ngħidu fil-ġimgħa l-kbira, aħna u nirrepetu l-kliem tal-profeta Iżajija: tabba bil-mart tagħna, il-kastik tad-dnub tagħna waqa' fuqu, mill-ġrieħi tiegħu aħna ksibna il-fejqan tagħna. Dawn huma l-qaddisin tal-lum. Jien ma rridx nikkanonizzah lil dan ir-raġel. Ma nafx li qed insemmih, ma jafx li qed insemmih u mhux se ngħid minnu, Alla jaf minnu, imma dawn huma l-qaddisin tal-lum l-aħwa, u allura San Pawl kellu raġun isejjaħ lill-aħwa qaddisin għax il-qaddisin huma dawk li minkejja li huma dgħajfa u midinbin fehmu il-qalb ta' Alla u jippruvaw jgħixu din il-vokazzjoni. U inti, xi jfisser is-salib ta' Kristu għalik? Li minħabba fih inti tista' taqla l-maħfra tad-dnubiet tiegħek permezz tas-sagrament tal-qrar. U s-slaleb tiegħek qed tħallihom ikunu mezz ta' purifikazzjoni u salvazzjoni għalik u għall-oħrajn, billi ma tgergirx, billi taqqad batijitek ma' dawk ta' Ġesu fuq is-salib biex tkompli il-fidwa li għada u tibqa' għaddejja sal-aħħar tad-dinja. Kemm qed tfittex il-faraġġ tiegħek fl-imsalla billi timmedita spiss fuq it-tisliba ta' Ġesu, ħalli fil-ġrieħi tiegħu tkun tista' ssib il-ken tiegħek u minnhom tieħu s-saħħa li għandek bżonn biex tkompli tħobb lil Alla lil proxmu tiegħek bla ma tħares lejn il-ġrieħi. Dan li ġej huwa mill-uffiċċju tal-qari, innu matul is-sena. Ġesu twajjeb aħna dnibna,
dorna lura mit-triq tiegħek, u mulej ħanin, aħfrinna l-ilt u l-ħażen kollu tagħna. Bis-salib imqaddes tiegħek, is-sinjal għażiż tal-fidwa, kullimkien u dejjem żommna taħt għajnejk, għax aħna wliedek. Amen.